ċanfira oħra l-Gvern bl-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali sostni li fi proġett ta' triq waħda il-Ministeru ta' Għawdex spiċċajon fuq 10.5 miljun euro ekstra fuq il-budget allokat. Fir-rapport tiegħu dwar il-kontijiet tal-Ministeru l-NEO fost l-oħrajn ta' fadawl fuq il-proġett infrastrutturali ta' triq li testendi minn triq l-Imġar fin-Nadur u tispiċċa fi triq Sant'Anna f'Għajn Sielem. 4 snin ilu l-Ministru ta' Għawdex Clint Camilleri kien qal li dan il-proġett kellu jiswa madwar 8 miljun euro bl-NEO sib li l-ispiża finali laħqet 17 miljun euro b'1.5 miljun euro apparti għal spejjeż oħrajn li dwarhom hemm ħafna misteri. Fir-rapport tiegħu l-Awditur Ġenerali osserva kif in-nuqqas ta' pjanar wassal għaż-żieda eżorbitanti fil-ħlasijiet finali, punt li l-Partit Nazzjonalista ilu jisħaq fuqu, kif in-nuqqas ta' pjanar iħallas għalih il-poplu bil-flus jispiċċaw spalpaljati b'mod u manjera li jkomplu jżidu l-pjaga tad-dejn kbir li għandu pajjiżna. Mir-rapport tal-NEO ħareġ kif il-Gvern daħal fi 3 kuntratti għal dan il-proġett li inizjalment kellu jiswa 8 miljuni. L-ewwel kuntratt kien ta' 1.8 miljun euro ta' 9.3 miljun euro u fl-aħħar 6.7 miljun euro oħra illi koprew xogħlijiet illi kien fadal. Xogħlijiet li ma sarux fil-ħin previst minħabba nuqqas ta' pjanar. Bil-Gvern jispiċċa jidħol f'kuntratti żejda minħabba dewmien bla bżonn f'din l-arterja tant importanti. Quddiem dawn il-fatti il-Partit Nazzjonalista reġa' insista fuq ir-riżenja tal-Ministru Clint Camilleri, dan anki wara li fil-ġimgħat li għaddew rajna kif ġew mormija flus oħra bil-paga esaġerata li ngħatat Amanda Muscat bħala eżempju prinċipali ta' dan l-abbuż. Dan apparti akkużi ta' skandli oħra li qed iduru ma' Clint Camilleri fosthom dak tal-irmiġġi fil-Marina tal-Imġar. Bil-Partit Nazzjonalista jsostni li Roberta Vela qed ikompli jgħin biex dan l-ambjent ta' impunità ikompli għaddej u bil-Prim Ministru jippreferi jbiddel il-proċess ġudizzjarju ta' pajjiżna milli jieħu passi kontra nies viċin tiegħu li naqsu bi kbir.